Fl-2024 Malta triplat is-sem tal-enerġija rinnovabbli u rreġistrat wieħed mill-ikbar żidiet sena wara sena fost l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea. Qalet dan il-Ministru għall-Enerġija Miriam Dalli waqt is-16 il-sessjoni tal-Assemblea tal-Aġenzija Internazzjonali għall-Enerġija Rinnovabbli l-IRENA. Hija qalet li b'viżjoni, kollaborazzjoni u determinazzjoni anke li żgħar pajjiżi jistgħu jkunu mexxejja fit-tranzizzjoni globali tal-enerġija. L-Assemblea tal-IRENA laqgħet flimkien ministri, uffiċjali għolja u rappreżentanti minn 139 pajjiż u l-Unjoni Ewropea biex jinħoloq futur sostenibbli tal-enerġija u jiġu stabiliti prioritajiet għal kollaborazzjoni internazzjonali. Din l-Aġenzija Internazzjonali għandha rwol ukoll ta' kif nistgħu nibqgħu mexjin fuq il-viżjoni li tajna meta l-ewwel darba f'pajjiżna minna l-konferenza tal-Med9 u ġibna flimkien il-9 pajjiżi li huma fl-Unjoni Ewropea u li jinsabu fil-Mediterran biex naqblu flimkien dwar kif ħanaħdmu ħalli il-Mediterran tisir ħab ta' enerġija nadifa. U permezz ta' l-IRENA issa nistgħu dik il-kollaborazzjoni inkomplu nwassawha ma' iktar pajjiżi li jmorru lil hemm il-pajjiżi biss tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Dalli qalet li Malta timmira li sal-2030 tnaqqas l-emissjonijiet tal-gassijiet serra b'41% meta mqabbla mal-livelli tal-2005 u li żżid is-sem tal-enerġija rinnovabbli għal madwar 25%. Il-Ministru Dalli qalet li din il-viżjoni twassal għal ħolqien ta' impjiegi sostenibbli, tpoġġi lil Malta bħala mexxejja fl-enerġija sostenibbli u tissaħħaħ il-kollaborazzjoni reġjonali lejn l-iżvilupp ta' ħabb Mediterranju għall-enerġija l-ħadra. F'kummenti lill-Midja Internazzjonali il-Ministru Dalli spjegat li minkejja restrizzjonijiet ġeografiċi uniċi ta' Malta u d-disponibilità limitata tal-art, il-progress ta' Malta huwa mmexxi mill-innovazzjoni u determinazzjoni. Qalet li l-Gvern qed jagħti priorità b'mod strateġiku lill-enerġija rinnovabbli offshore. Dawn il-proġetti offshore huma maħsuba biex jikkumplementaw l-investiment kontinwu f'soluzzjonijiet solari fuq is-soqfa u dawk innovattivi mill-enerġija tax-xemx.